L-azzjonijiet proposti huma mifruxin fuq 5 oqsma ewlenin. Dawn il-proposti huma r-riżultat ta' ħidmet it-Task Force għall-Mediterran li kienet ippreseduta mill-Kummissjoni Ewropea. Il-ħsieb hu li l-istrateġiji u l-għodod tal-Unjoni fir-rigward tal-immigrazzjoni illegali jiġu sostnuti fuq medda qasira u medja ta' żmien. Waqt li kienet qed tispjega dawn l-azzjonijiet lill-midja, il-Kummissarju Ewropea għall-Intern Cecilia Malmström qalet li dawn il-proposti għandhom jiġu adottati l-ħamis waqt il-laqgħa tal-Ministri tal-Ġustizzja u l-Intern fi ħdan il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. After Lampedusa, there were very strong words in the European Union. Still, it happened, and it is likely to happen again. So now is the time for member states, for all of us, to show that we have done our utmost to make sure to minimize the risks of it happening again and to have a joint, coherent, responsible and solidaric approach in the European Union. Fis-tqarrija d-Dipartiment tal-Informazzjoni qal li l-Gvern huwa sodisfatt bix-xogħol tat-Task Force tal-Mediterran u bil-fatt li l-Kummissjoni Ewropea rrikonoxxiet dan f'dokument tad-diskussjoni tal-Kunsill Ewropew. Min diskors biss, issa wasalna t-teħid ta' impenji konkreti min-naħa tal-Unjoni Ewropea. Il-pass li jmiss, issa, huwa li dawn il-miżuri jitwettqu. Dawn l-azzjonijiet proposti mill-Unjoni Ewropea huma pass ieħor il qudiem wara l-pressjoni kbira li saret mill-Prim Ministru u l-Ministru tal-Intern u Sigurtà Nazzjonali ta' Malta f'fora Ewropej b'koordinazzjoni mingħajr preċedent ma' pajjiżi oħra Ewropej. Il-konklużjonijiet tax-xogħol li sar mill-Prim Ministru Malti fil-Kunsill Ewropew ta' Settembru li sejjaħ għal deċiżjonijiet operazzjonali fi żmien ftit ġimgħat issa qed jirriżultaw għall-ewwel darba f'dokument għal azzjoni koordinata Ewropea dwar l-immigrazzjoni. Dan id-dokument se jkun il-bażi li fuqu se jittieħdu id-deċiżjonijiet operazzjonali. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu dan xi jgħid dwar dawn l-aħħar żviluppi. Wasalna għadna ma wasalniex biżżejjed nemmen li għatfadal aktar xi jsir imma l-ewwel darba l-Kummissjoni Ewropea qed tagħti framework b'inizjattivi maqbula illi ħajkunu issa mbagħad sta għalina u sta l-Kummissjoni li wara li jiġu maqbula formalment jibdew jitħaddmu fil-ġimgħat li ġejjin. Il-punti ewlenin li Malta resqet il-qudiem permezz tal-pressjoni li saret fuq livell Ewropew jinsabu f'dan id-dokument. Fost dawn hemm għajnuna konkreta lil Libja minn fejn jitilqu l-maġġoranza l-kbira ħafna tal-immigranti illegali fi triqithom lejn Malta. Għajnuna lil pajjiżi terzi biex immigranti jaqsmu lejn l-Ewropa b'mezzi legali u mhux b'dajjes periklu għal ħajjithom. Iktar koordinament fuq titjiriet tal-Frontex biex jiġu ritornati lura migranti li ma jingħatawx għażil. Sforz diplomatiku Ewropew ma' pajjiżi Afrikani biex jiġi żgurat ritorn għall-immigranti illegali li ma jingħatawx għażil. Għajnuna biex immigranti fl-Afrika ta' fuq jiġu ritornati lejn pajjiżhom u ġlieda akbar kontra l-kummerċ kriminali organizzat ta' traffikar ta' persuni.